Fi frar ta' din is-sena l-impjiegi full-time żdiedu b'6.8% fil-waqt li dawk part-time bħala impjieg ewlien iżdiedu b'4.7% meta mqabblin ma' frar tas-sena ta' qabel. Dan ħareġ minn ċifri mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO hekk kif ġie spjegat li fi żmien sena il-provista tal-ħaddiema esklużi il-part-timers żdiedet b'6.8% sabiex laħqet il-286,612. Dan kien ġej l-aktar minn żieda sena għal sena fl-impjiegi reġistrati full-time. Fil-fatt dwar l-impjiegi fuq bażi full-time l-attivitajiet ta' servizz amministrattiv u ta' sosten u l-attivitajiet ta' servizz tal-akkomodazzjoni u tal-ikel kienu l-aktar żewġ oqsma li waslu għal żieda fix-xogħol full-time meta mqabblin ma' frar tal-2023. Ix-xogħol full-time irreġistrat fis-settur privat tela bi 17,303 persuni għal 233,504. L-impjiegi fis-settur pubbliku żdiedu b'937 għal 52,012. Dwar ix-xogħol part-time irreġistrat l-NSO innota li fi frar 2024 l-impjiegi reġistrati bħala part-time żdiedu b'7% meta mqabblin mal-istess xahar tal-2023. L-oqsma li l-aktar waslu għal din iż-żieda kienu l-attivitajiet professjonali, xjentifiċi u tekniċi u s-settur ta' trasport u l-ħażna. L-nies li kellhom kemm impjieg part-time kif ukoll ieħor full-time laħqu 42,278, żieda ta' 8.9% fuq l-istess xahar fl-2023. Il-persuni li kellhom biss impjieg part-time kienu jammontaw għal 33,868, żieda ta' 4.7% fuq l-istess xahar fl-2023.